korporazzjoni. Id-dejn tal-Ena Malta kemm qiegħed Ministru? Din kienet ir-reazzjoni tal-Ministru Tonio Felek ftit tal-ġranet ilu meta dan l-istazzjon staqsih dwar id-dejn tal-Korporazzjoni Ena Malta. Korporazzjoni li tħaddem mal-1500 ħaddiem u mal-150 uffiċjali għolja. L-Ena Malta għandha ma' 600 miljun euro dejn. Minkejja dan għal-mistoqsija tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis fil-Parlament sar magħruf li fuq medda ta' 6 snin għal aktar minn 400 darba il-Korporazzjoni Ena Malta tat performance bonus lill-ogħla uffiċjali tagħha. Mill-2006 sal-lum, in-numru ta' kapijiet li nataw performance bonus tela minn 5 għal 8, in-numru ta' managers tela minn 19 għal 40, fil-waqt li l-professional executives telaw minn 80 għal 123. Fil-każ ta' chairman eżekuttiv ta' l-Ena Malta, dan għandu salarju ta' 95,000 euro fis-sena u miegħu jingħata performance bonus ta' 15% jew 14,000 euro oħra fis-sena.